Tafu x'inhu x'aktarx l-iktar proġett ambizzjuż ta' Trevor Zara? Huwa ppubblikat minn Merlin u jġib l-isem ta' 365. L-idea vera ħelwa ta' Trevor Zara hija li kiteb ġabra ta' rakkonti, novelli u anedotti għal kull jum tas-sena. Is-siltiet iġaluk tħoss diversi emozzjonijiet. Minnhom li ġaluk titbissem, titħaq, minnhom li ġaluk tirrifletti anke fuq il-ħajja ta' kuljum. Dawn l-okkażjonijiet speċjali isemmihom u jagħmel referenza għalihom anke fis-siltiet miktubin ġo dan il-ktieb. U naħseb li ħajżommilkom kumpanija sabiħa ħafna. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Love in Malta u Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fiha tinlaqqgħu il-pubbliku ma' kotba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm.